State l-Università Malta fejament Electrical Engineering u wara l-Università kelli xi xogħol lokali fejn ħedimt ma' xi żewġ kumpaniji Maltin. Wara kelli borsa ta' studju biex nagħmel Masters ma' Philips International Institute l-Olanda u l-studju ġobni u komplejt l-Ingilterra fl-University of Bedford biex nagħmel PhD. Għamilt xi sentejn bħala lecturer u complete naħdem l-Ingilterra ma' kumpanija internazzjonali fejn il-ħat Head of Satellite Systems Engineering. Fl-1989 mod Parigi biex naħdem ma' UTSAT fejn segwejt il-bini ta' 9 sateliti u wara l-ħat direttur ta' Future Satellite Systems fejn kont responsabli għad definizjoni ta' xi 30 satelita. Meta kelli xi 8 snin bdejt l-ewwel radio tiegħi, kien radio sempliċi bla batterija. Fil-bidu id-design ma kienx veru importanti għalija u l-mezz ma kienx interessanti daqshekk. Sakemm irrealizzajt li jekk m'għandekx mezz ma jistax tiddisinja u hemmhekk bdiet il-ħajra għall-inġinerija. Missieri kien radio technician fl-avjazzjoni ċivili u dak naħseb kien fattur importanti fid-deċiżjoni tiegħi lejn l-inġinerija. Ħajti daret madwar l-inġinerija. Għandi motto li joġobni ħafna li huwa li m'hemmx problemi m'hemm sfidi. Issib is-soluzzjoni hija xi ħaġa li tagħtik soddisfazzjon enormi. Għalija dan hu l-inġinerija. Ma nistax nimmaġina karriera oħra. Sibt karriera rikka ħafna. Hemm min jgħid li sky is the limit, jien nista' mmur naqra l-bot u ngħidilkom li space is the limit.